Il-purċissjonijiet tal-festa ta' Marija Bambina fil-Mellieħa u Naxxar ġew posposti għal nhar il-Ħadd li ġej minħabba riħ qawwi li qed jolqot lill-Gżejjer Maltin. Il-purċissjoni tan-Naxxar se tkun qed tibda l-Ħadd fis-7:15 filgħaxija filwaqt li dik fil-Mellieħa se toħroġ fis-7 ta' filgħaxija. Dan filwaqt li l-parroċċa tal-Isla ħabbret li minħabba l-maltemp il-purċissjoni se tkun qed tieħu rotta daqsxejn differenti u se tgħaddi minn triq iż-żewġ mini. Intant ix-xita u riħ qawwi li qed jolqot lil pajjiżna wassal biex iffurma tromba tal-ilma bejn iż-żewġ Gżejjer Maltin. Tromba li hi magħrufa li tifforma meta kolonna ta' arja tiżviluppa rotazzjoni vertikali. Din ir-rotazzjoni twassal sabiex il-fwar li jkun hemm fl-arja maqbud f'dan il-vortiċe jiksa, jikkondensa u jsir sħab. Din il-kolonna tibda testendi l-isfel u tieħu l-forma tal-embut taħt isħabha. Dawk li nesperjenzaw f'pajjiżna huma inqas distruttivi u rariment ikunu mit-tip ta' sħab li jiżviluppaw f'tornadoes li huma ferm aktar b'saħħithom u perikolużi. Matul l-aħħar jiem rajna li x-xemx tinħeba wara sħab wara l-pressjoni baxxa li ġiet mill-Greċja lejn il-Gżejjer Maltin. Pressjoni baxxa li waslet biex tiżdied l-instabilità fit-temp. Dan wassal ukoll biex it-temperaturi niżlu xi ftit jew wisq tant li fl-aħħar jiem kellna temperaturi taħt 30 grad. Iżda dawk li ma laqathom xejn dan it-temp ikra ma tantx baqalkom tesperjenzaw hekk kif it-temp xitwi żgur mhux forsi għadu l-bogħod minn pajjiżna. Fil-fatt għal-ġimgħa d-dieħla mistennija li temperaturi jerġgħu jmissu 30 grad Celsius filwaqt li x-xemx se tkun qed tiżreġ minn wara xi ftit sħab filwaqt li r-rieh se jonqos sew u minn forza 5 6 se jinżel forza 2 3.